Fi grupp tagħna beda issa ilna 13 sena fi frar tal-2006. Aħna form aħna nies volontarjament, volontarji ġifieri, predominantly aħna nippreżentaw ġiex reġimenti Maltin li ġġieldu fil-ftini gwerra li huma Royal Malta Artillery u l-Kings of Malta Regiment. Dawk huma ġiex fatturi li aħna nagħmlu reenactment tagħhom. Ovvjament mbagħad aħna nagħmlu groups oħrajn, preżemp nagħmlu RAF u nagħmlu wkoll First Battalion Border Regiment. Aħna dik l-an tagħna huwa li dejjem niftakru f'missierjietna li ġġieldu għalina. U speċjalment aħna gburin li aħna Maltin. Tinsiex Malta ara mhix għaddiet kemm iġġieldu għalina missierjietna li huwa llum jiġu n-nannit tagħna, allura aħna rridu naqbdu dak l-ispirtu li jibqa' ħaj għall-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Illum hawnhekk hawn xi affarijiet qed jiġru, aħna qed nagħmilna ċerimonja għax tfakkarna dawk il-tliet min-nies li kienu membri fil-grupp tal-ġiex groups li sfortunatament m'għadhomx magħna. U l-avjazzjoni qed tiċċelebra llum il-25 sena mit-twaqqif tagħha. Aħna kull xahar pratikament dejjem ikollna xi event issa fil-każ tal-lum kien event daqsxejn kbir mhux ħażin. Għax għaliex għax dawn huwa event ta' weekend għamilniha jointly ma' l-avjazzjoni ġifieri ikollna ħafna events jiġi nkun missedin ukoll mill-kunsilli lokali. Ikollhom pereżempju xahar li jiftakru fl-affarijiet tal-gwerra. Ġifieri aħna dejjem we're always on the go. Daqqa nagħmlu affarijiet bejnietna u daqqa nkunu mistednin.